Dan il-program si jitwassal ilkom bix-xew għat tajba ta' Hellmans, Tipjak, Koljos, Tommy, Emburg, Korn, Shaw u Dajjo. Għan il-għakum għall-axħar program fil-sensi li ta' Roma Kitchen. Iva, erbajn il-program. Kif tejt il-40th? L-40 wieħed. Ekki ximarreċ bija L-40 wieħed. Insomma, jina nafli wasal is-sajf u issa. Budi is-sajf m'għandekx tagħmilu issa nil. Issa holidays, man holidays. Mela holidays tbennen, tgħu swimming pool u xi. Ma serbija tal-holidays. Darsi fuq si. Ek bis-santan. Isma minn ħajibda. Naħseb Aaron, Aaron, inti għandek il-kuskus għandek. Isma' kif għandek il-kuskus tiegħek? Jien għandi wkoll il-kinoa tiegħi. Ħan sajjara wkoll ħalli tkun lesta l-iktar tard. Jiena fil-fatt kuskus tomata faqih għandi, tomata l-faqih. Le, jien ħan żidlu t-tomi, Taren. Eħ, xorta ħan nagħmlu ta', nagħmlu pesto miegħu, ħan nagħmlu speċi ta' burgers żgħar magħmulin mill-faqih u nservuhom fuq dan il-kuskus tal-faqih. Imma ħan ħawru bil-pesto tal-walnuts, bil-pesto tal-ġews. U l-kuskus fuq il-pakket tema għandkom l-instructions ta' kif il-sajruh. Pratikament kull ma jkollkom il-miskun jali, itfaw hemmhekk kull darba jiftaħ jelli qattuh u ħalluh. Tiegħek bit-tomi so nassumi li ma tfajġ stok. Le le le. Jien tfajt naqra stok tal-ħaxix għax tgħid bla toma. Ekku, jien dana sempliċement neħħuh u ħalluh jgħod, neħħuh minn fuq in-nar. U ħalluh jgħod. Mhux fuq il-bank għax taħarqu. Imma ħa nafja nagħmlu. Mhux laħħar. Fuq tiegħi, fuq tiegħi, fuq tiegħi. Beħ tagħmlu. Kont sa titfgħu hekk u tagħmel li hekk. Aw wara 17-il sena kien sa jagħmel li hekk. Marka sewsa fuq il-bank. Bla kontroll, bla kontroll. Kollha kont se jagħmel li. Żgħażhom għadha nil. Tiulek ukoll. Nattiulek. Hekk jogħġbu Il-latu taħdek hi. Ħanġib. Le hemmhekk jedejni. Mela, konna din ngħidu. Fux x'konna din ngħidu. Ta' hawnhekk qed insajjar il-faqih. Għandi 150 gramma faqih ma' żewġ sinni tew, żejt taż-żebbuġa u b'żarru melħ inħalluhom isiru sewwa. Ta' pratikament badkum ħankun qed nagħmlu lindawarhom ma' ftit żgħira ġews, il-breadcrumbs, il-frak tal-ħobż. Bħala duksell isu. Mbagħad ħandawarhom bil-magnum. Ħan saqsik bieża x'għandi mistoqsija. Hekk inti tagħmel dik it-tewma sħiħa waqt it-tissira. Inti meta sservi l-plat imbagħad tneħħih. Ma da ħandawar kollha. No, no, intik eżempju. Le, tneħħiha. Għax jien kit plat spaghetti vongli dal-weekend. Uħallew għagħu fija. Kiku forsi tkun ma' konfi? Konfi, tkun sejra radba. Ma kienx konfi. Basta tkun radba. Jo kella ma' fġal menu msejra vera. Ma kienx. Le, ma supposti titneħħa. Italjani jidu la in kamiċa dik, ħallu għabil oċra. In kamiċa, si. Nara kamiċi nafin tal-omos. Kamiċa, amiso. Vera. Fil-fatt hekk tsejjaħ jgħidu la ssajra in kamiċa għaliex tkun qed issajra fil-qoxra tagħha. Jien flax jan nkun in kamiċe. Mela bil-mis torqod. Tista' tagħmilha l-basla wkoll Manuel dik. In kamiċa, ma dik fil-ġaketta tiġi. In-night dress dik. Basta sħiħa. Ġottaċi. Għalli ħiejt. Tix-senduna. Kif tista' tagħmel basla sħiħa. Ġottaċi. Ma nil jista. In-night dress dik. Isma, x'kont se nagħmel? Żomm hux biex kidni. Iva, xinti da? Nipro għan tajru fuq, għan miċ. Mela, konna din nejdu. Għanna l-kuskus ħadu li Manuel għatti hemmek, dak issa ħan għamlu pesto bil-ġews, għandi il-koriander, il-nanieħ u t-tursin. Dak indawru kollox flimkien bżejt ta' zebbuġa, u għamlu dak il-pesto għal-mal kuskus. Għawnek għandi il-faqih li t-sir, rridu jisir iktar minn ek fil-verta għalli, anka l-matijaw nix-xuttaħ. Minn għet-sir bit-tewma, dak imbagħad ħandawru fil-magna wkoll. Ħan żidu l-għandha kidney beans, ovvjament inneħħula l-meraq tagħha, l-ġus tagħha, għandi l-mix spice u għandi wkoll il-coriander powder, ndawru kollox flimkien ma' ftit breadcrumbs u daqsxejn żgħira walnuts. U dawk ħandawhom f'taħlita xotta li nkun nista' ndawhom forma ta' blalen, forma ta' meatballs. Imma ovvjament meatballs blalaħam għaliex ħankunu qed nużaw
il-faqih biex namlu dawn it-tip ta' pulpet. Palli di karni. Mushroom balls. Mushroom balls. Meatballs tal-mushroom balls. Le, mux meatballs. Bla pulpetti tal-faqih. Ija, ma bibi l-malti. Insa l-meatball, il-meat mi jxem. Ma, it's a mushroom meat. Don't call it a mushroom meatball, because there's no meat. Ejt lu naqri. A mushroom ball or a mushroom patty. Fijamu naqra. Le. Ma jien jakkri. Ma tistax tejt mushroom meatball, għax ma għandix laħ. Ma jikki. Għatawa, ejja, ejja, carry on. Carry on. Keep it up. Keep it up. Aw, isma, mux jislott ju, għak ta' daħħadu għaddi. Imma kelli nħol fil nos biex nisarru. Ma' jinti taf li jinti jmississa. Ne, jinnat fadalli, jinti jmissi jow. Le, le, jinn laħħar. Mela, pratikament, jiet nistenna, nistenna letteralment l-faqqisir, għallim bat kif jettim kuskus. Ndawruħ fil-magna, l-kuskus l-istess rrit nuż. Tajjeb, ta' you need to fluff it up. Kull ma' jiġri, l-likwidu jiġi assorbit kollu, umbat, furketta tfarku l-kuskus. Tipprovaw xtaqdu tal-luħ, Misħunjali. Isma, kif tejt fluff it up in Maltese? Kif tejt da bil-Maltese? Farku ta' ma' jisa. Lele, ma' fluff it up wa... Farfru, farfru. Nil, kif tefluff ja bil-Malti? Farfar il-gradenza hi. Hi, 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 mitrab. Farfarilu. Isma, ħallikom għax daw. Għan prova na' ġennu kol maw. Ma' naf kem trot sali, ġennu kol maw. Mela, jena na' meżoċ riċetti, ovvjament, tas-sajf. U bejn isna wasalna l-holidays, allura deċidejna nagħmlu xi riċetta tieħfif. Allura ħamura l-riċetta gluten free, tajjeb, gluten free u ħa nagħmilha għandi dalik kapuljata hawnhekk basal tew, għandi ftit cumin, għandi ftit mixed spice, tew u brunġil. Mela ftit ħin, tajjeb, tagħmel l-aħħar il-verità ngħiduha kif inhi. Plattaġin dejjem jibqa' jinżel għasel. Forsi fis-sajf iktar forsi nħobbu morru ċi platt forsi vongole u xaħġa kittib, tajjeb però kultant ċi platt ġin palda nejta li għajn zelasel. Mela seħibna, seħibna għal. Li il-tewm jitfaw in kamiġa beda jidda t-tib, kissira u t-tfaxħab kollox, pero jena f'dal-kas. Għatam la blaqmis. Għan t-tfaxħab laqmis, għalma għal tajjeb siħbi. Tajjeb u għallura. Għattaħa fina fina. Issa, meta jkolkom xi kapuljat li kun fih naqra xaħmijiet mhux ħażin, tajjeb bħal huwa f'dal-każ da, dak ovvjament nieħdu l-benefiċċju tiegħu wkoll. Mela, nitfa'ħu l-ewwel. Tajjeb, ħalli x-xaħmijiet joħorġu u nqalli l-komplament fih, jiġifieri nissu nagħmlu xi ħaġa tattib. Kan tuħdaq xej jumin. Għan tiħdaq xej mixed spice. Riċetta bħalli fil-verità tmur tajba wkoll. Jekk tużaw il-kapuljat tal-ħaruf għal min iħobbu. Jifieri tibqgħu eżatti l-istess li x'ħan nibqgħu ħammorru su l-istil ta' vita musaka. Jekk taraw l-ingredjenti li użajt, tajjeb, isni kieku użajt l-kapuljat tal-ħaruf, tista' tgħid li ħammorru fuq it-tomit tal-musaka. L-brunġil ħanqattaw kubi kubi żgħar. Tajjeb kubi kubi hija kelma teknika li nħolqu xi tal-programm mhux ġiet konfermata ġifieri mid-dottor Aron De Gabriele. Illum il-ġurnata ġifieri smajni qed intuża anke fil-Parlament Ewropew, ġifieri xi ħaġa li hija saret. Isma' offiċjali l-lum daħlet fil-Kalippin. Mela, nisfara ħat mejn minni. Ma jmorru jiċa pro l-Parlament Ewropew. Mela, għan, użajn rritu, li għal metilkom, raw ħarġu dawk il-ġusi sem u t-tomiet, mela, lissa, għan neħieħ, għan ħalli dik il-lega mek, għan nejna daċ xie uħra zejt. Tajjeb, wis, u wissa għan nitfa, għan nibda bit-toqlija li għandi bżon. Ta' basal, tewm, tajjeb, ċili, kem nitfaw ċili? Kilo. Nitfaw kilo, un tuħli lu bissa, jeb. Jien fil-verità, riċetta bħal din, dal-istil, morda xej iktar minn kemm nuża s-soltu. Kilo nos. Ma d-deqniex b'dasek pikkanti. Eżatt, rekki daqsxej ta' kilo nos ċili bejtu ieħor. Tajjeb. Ovvjament. Togħdu lura. Nżidu l-brunġil.
U dak, għanħallu, issa jisir bil-mod. Ta' jiepijat fuq temperatura għolja, jaxej zejt uħra. Għavolja sitlu zejt, pero kien hemm dik il-lega tax-xaħmijiet tal-kappuljat, li ħatejn li aħjar biex isir. U li żessin il-kappuljat ħaxawattu tajjeb, mhux għallejtu pratikament ma laxejjex. Bżaru melħ. Unħallu bil-mod imod isir, kif nara ħirtab, tajjeb. U ħadaq xej kulur, ħansidu nerġa' l-kappuljat, mbagħad inkomplu s-salsa b'daq xej imbit abjad u kol ftit krema. Però minn għandi għalant, Manuel. Jiena nibda l-ewwel riċetta. Fil-fatt għandna il-kinoa u l-balgwit it-taħlita l-estem hekk. Issa jiena nagħmel il-falafel hawnhekk għandi żewġ ponnijiet nanih u għandi wkoll il-tursin, għandi żewġ sinniet tewm u basla. U li ħanagħmel ħanibblitzeh kollox flimkien. Il-komplement ta' ingredienti dak sajjar nieħ, dak nista' nieħu. Għandna bot chickpeas, ċiċri, għandna naqra ħwawa ras il-ħanut, cumin, naqra baking powder, naqra tqiq biex naqdu. Okej, mela, kif għadilkom qegħdin nagħmlu il-falafel. Mela, qattajna kollox hawnhekk, ħanżidu ftit melħ u bżar. Issa ħanżidu spices. Għandi naqra baking powder, isu nofs kuċċarina. U ħanżidu iċ-ċiċri. Okej, issa li rridu nagħmlu inniżlu kollox flimkien. Nifa ftit iktar minn għax il-falafel ma tantx ikollhom tom, ma rridu nżidulhom ħafna tomiet. U li se nagħmel ukoll għandi naqra tqiq biex ngħinhom jibbindjaw biex jaqdu. Għandi jisu żew xi magħrif qed nuża gluten free flour jew chickpea flour, okej? Issa dak hekk. U hawnhekk għandna t-taħlita l-esta. Perfett. Kull ma rridu nagħmlu, nafġuhom blalen u nibdew nsajruhom ġo t-taġin deep fried jew shallow fried jew ġol forn. Jiena nagħmilhom ftit shallow fried ġo t-taġin imbagħad ġol forn. Mela ħankomplu għal din ir-riċetta apporti l-falafel għandna t-tabule. Issa li se nagħmlu huwa dan. Hawnhekk għandi ħafna ingredienti. Għandi żewġ xi magħrif ħabaq imqatt, mhux ħabaq, tursin imqatta u żewġ xi magħrif nanih friski imqatta u għandi żewġ spring onions, okej? Ħanżid żewġ ta' damiet imqattajn. Hawnhekk għandi żewġ sinniet tewm u l-wera il-qoxra maħkuka tal-lumija. Il-qoxra maħkuka tal-lumija. Magħha din ħanżidu dik it-taħlita ta' kinoa u balgwit. Ħanżidu bżar melħ. U issa nżidu il-meraq tal-lumi. U li sa nagħmlu din ir-riċetta għandna l-weraq tal-ħass, ħanagħmlu ftit minn di t-taħlita fuqhom u ħanagħmlu l-falafel fil-wiċċ. So this is a vegetarian, anzi it's a vegan recipe, riċetta vegana. Okej? Hawnhekk mimlija tomiet. Idealment inħallu il-kina u l-balgawit jiksaħ qabel tfajni ma jien rid norikom il-proċess. Mela, dak sejru mbagħad ġol l-weraq tal-ħass u nagħmlu l-falafel fil-wiċċ. Jiena hawnhekk lest ħanibda nagħmel dawn il-falafel u nkomplu ma' Aaron fidejk Aaron. Grazzi Manuel, mela.
Pratikament għad nimdawr, kważi kważi bl-istess ingredienti, għalix għed niprepar l-ingredienti għal-pesto, għawnek għandi il-ħabaq frisk, fl-imkien ma ftit weraq ta' tursin frisk ukoll. Għandi sinna tewm, nħobb għal-pesto, nħobb in-neħila l-eruq l-aħdar. L-ewwel għedtilkom l-Italjani jgħidu in-kamiċa, din jgħidu l-animella, ir-ruħ tagħha. Di pratikament nħobb in-neħila jiena. Hija xi ħaġa li pratikament il-natura qiegħda terġa' toħloq mit-tewma stess qiegħda toħloq l-eruq tagħha terġa'. Daqsxejn melħu bżar. Għandna il-ġobon parmiġjan. U għandna il-ġews. Il-ġews daka kif għedtilkom ħankun qegħdin nagħmlu il-pesto li bih ħanħawru il-kuskus tal-faqih. Mela, dawka preparati, ovvjament, jonqos iż-żejt taż-żebuġa. Dak issa ndawru fl-imkien ukoll. Hawnhekk, jekk induru fuq il-magra, sakemm Manuel kien qed jippreparan anke r-riċetta tiegħu, preparajt it-taħlita tal-faqih li sajjart fit-taġen, miegħu kif għedtilkom żidna l-għanda kidney beans, kif ukoll frak tal-ħobs, kelli wkoll l-spices, kelli l-cumin, kelli l-koriander, kelli anke l-mix spice. U dawk dawwarnihom fl-imkien ħalli noħolqu dan il-paste illi qiegħed pjuttost komdu li forma ruħu fi blalin. Tipo ta' pulpetti żgħar. Tistgħu anke tagħmluhom burgers, tista' tagħmluhom pulpetti kbar forma ta' burgers. Ovvjament il-frak tal-ħobs xorrob il-likwidu. U minna hawnhekk ħalli taraw. Tinduna, tinduna hekk taraw, irid, iridu. Il-frak tal-ħobx jixrob il-likwidu u pratikament għamilna dan il-paste. Ikollok xi skup ta' ġalad miż-żgħar, nett. Eżatt. Tagħmilhom blalen puliti. U għandna daw it-tip ta' blalen tal-faqih. Tagħmel blalen ukoll. Ma tiegħi tal-faqih, Manuel, faqih u kidney beans. Ġej l-istaġun u jinkot l-istaġun tal-blalen. Tal-ġilat u kol, fil-verità. Għamiltom hekk bidejja pjuttost rustiċi għaliex li rrid nagħmel għali minnhom imbagħad inservihom fuq dik it-taħlita tal- Mhux li trid tagħmel int? Appunt huwa l-hekk ir-riċetta tiegħi, tajba di. Mela, ejja ndawru il-pesto. Idealment beda jkollkom dan it-tip ta' pulpetti jieħdu daqsxejn tal-ħin biex toqgħod it-taħlita. Iktar kemm talja toqgħod, ovvjament il-frak tal-ħobs jiva x'ġara l għal fejn tittantani nil. Ruvajt waħħal ma' blakka ħabib. Le, nipprova nwaħħal il-bawl l-ewwel. Il-blakka lesta kieku. Ma nafx ma tixti tħol. Ana nara lek. Ejja nil ħobb paċenzja, ħajja int l-inġinier tagħna. Mela, nkomplu ndawru dawn il-pulpetti. Isma' diżgur tagħha. Jiex inti tagħmilha nil. Terġa'. Bastan daħal, jessib tuħe jamela. Et naħdem fuq għaw. Et taħdem fuq għaw. Ma pa Google, għara xie. Ma xie mkien et taħdem, xaħġa deficienti et namlu. Għara fas ċil paletta sewa. Naħseb jina. Niti der tajno. Il-bow ta' ġewa ċil taħala f-posta, tawwar għal-bow ta' ġewa. Bow ta' ġewa niti. Di, di, di. Ek għandek dik għadda parra. Kessa. Jo ħasra. Għara, u t-taraw kumma sempliċi ma billi. Mela, sempli, għahar, jekk. Sanilet jem l-nan kal-pesto. Inti taf għal-fejn di kajda, dik hija safeguard li l-magna ma tibdix taħdem e ke l-bol ma tkunx post għal inti ma t-tweġġax. Kif tippretendi li d-dur? Mela. U l-istessi ti pratika l-paċenzja u kolli. Jena t-tweġġali u jena. Very good learning curve. Namie xie sajf newden fuqek, nejt dak ġaralu. Xħat jitfa. Nejt dak ġaralu, namie xie sajf newden. Tem sabiħ il-lum. U għem, jixemmex. Maw xeju. Dawar nil. Mela, dak il-pesto, dak il-pesto, pesto famuż li għet jamlu nil, insomma, t-zuzaw u kol fil-ġranet sajfin, fiċin il-bajja. Xtamel biħ nil? Xinu, xnamel? Xtamel biħ jieku. Eħna ħawtu. Mux inħos nisajf, ma nafx. Neħa, jel ma tajċej. Għax għasi ma nafx jett nil-daqwana. Mela, għanna l-pesto. Li ħajkun it-salza li għankun għet n-nżiduħ mal-kuskus. Pratikament il-kuskus diġa fih it-tomiet, imma minn floħ u zaħjina stok, kif għalinna Manuel fil-bidu. Għalix diġa għandu t-tomiet tal-faqih, tajtu xaġa li tista t-komplement tal-faqih, u tajtu l-pesto. Dak kollox. Ma jħaj kolli
Il-pulpettex ma rridx ngħidilhom meatballs tal-mushrooms. Mixwijin servuti fuq il-kuskus bil-pesto tal-ġews u daqsxejn salsa li ħan nagħmilha sempliċi ħafna lumi u jogurt flimkien. Taka hija r-riċetta tiegħi. Bene messa. Jiena ma ġejtx. Għax intemmel wara hija. Aw, issa newwieluli u paċenzja. Mhux hekk. Tajjeb, grazzi. Mela, proset għal sieħibna, kienet ferm interessanti anke l-mod. Esperjenza sabiħa l-mod kif inti tista tqabbad il-processor u tħossek l-element ta' riskju għaddej. Mela, mek għandri kit taħli tal-jam dejna l-ewel ħantu għaw kol. Da' xej jimbejt, ġeviri, jider li jieti juhu pjaċir bih, so xa xe t-simaw sier xċab ċib, t-bimni. Umbad, ħanzi jidu da' xej krema għaw kol. Jan sbiċa għu bajzi ta' krema, l-għu jettilkom. Jisu t-fakkarni fl-issil, kikum użajna kapulja tal-ħaruf tal-musaka. Dak il-każ is-soltu morru fuq is-salsa ta' dam jiena mort iktar fuq krema. Mela tajjeb, mela dam pratikament inħallu ħit hekk fuq temperatura baxxa. Tajjeb. Taf xi mur tajjeb ukoll? Taf xi mur tajjeb ukoll? Daqsxejn oxra tal-lumi. Banana. Oxra. Ħakkieka. U l-vażett jekk joxbok. X'vażett? Vażett minn ġol microwave. Grazzi, thank you. Allura, għax aħna daqsxejn ta' spontanjetà fil-platti. Inħobba na isek. Issa bih tal-lajk f'ngħidu aħna. Ejsil. Ejsil, proset, thank you. Dak nitfgħu hemm. Għandi l-bor maddej għall-ispagetti, però l-aġin dejjem nitfgħu fl-aħħar ħin, tajjeb. Ma nagħmlux l-iżball li kienu jsiru fiż-żminijiet fejn meta trabbejna faġin fejn jiġifieri tiekol waħda u jekk tintera tista' tgħaddi minn ġofih għax jkunu daqshekk, imma insomma għadda żmien u mbdilna. Mela, tgħallimna ħabib tiegħi u tgħallimna proset. Jiġifieri ħadilna żmien imma tgħallimna. Mela, hemmhekk qedtilkom jiena li t-ton bħalissa huwa dak il-platt li diffiċli tgħidlu le naħseb. U allura iddeċidejna li ma ngħidulux. Ma ngħidulux le, u ġibni ħarġajna llum. Mela, llum ħanaq xejn differenti mhux ħażin. Għandi l-għasel u għandi daqsxejn soy sauce. Mela, nitfogħlu soy sauce. Normalment jiena nħobb soy sauce u niklu hekk meta nara biċċa ton bħalli. Però f'dal-każ ħantih l-għasel ukoll. Meta kien fadal li l-aħħar naqrasel li għamilt. Ħabba li fl-aħħar ma tkunx tista' taqilhom minn ġol vażet. Neħħilu t-tap ovvjament. Saħħantu bil kollox il-majkroj biex inkun nista' mexxih. U dak ħejħloq li glejż ħelu. U jgħin ukoll is-soy sauce jieħel miegħu bħal metteraw. Tajjeb, interessanti xejdi. Roset. Mela, nħawduh daqsxejjek. Issa, ma niddejjaqx insajjar it-ton minn issa, il-għaliex. Wara kollox, jiena ħanħalli ħnej minnos bħalma dejjem nagħmel meta nuża t-ton. Tajjeb, mela għandi taġen, m'għandi xejn fih, ftit żejt. U nistgħu nxawtu t-ton b'saru melħ bħal dejjem. Tixwita ħafifa minn kull naħa. Proset, issa. Ma nafx bħala ħin kif qiegħed. Tajjeb. Mela, hawnhekk. Ħanilħaq bil-mod il-mod. Dak fadallu. Nibdew nippreparaw għas-sell li għandkun qed nagħmlu. Ħanuża mango friska. Jekk ma ssibux, ma jimpurtax. Tajjeb, użaw tal-friża sibu. Illum issibu mango sa. Ma jsibux se jisibu nofs minn tiegħi. Jekk ma ssibux se tagħmlu minn tiegħi eżempju. Tmur fuq Manuel, jekk issa jkun issibu għajjenat, però jekk jinduna kapaċi ma joħodkomx daqshekk with a smile ngħidu aħna hekk. Tkun qiegħed naqgħod. Mhux vera. Però naħseb li ħabba
li l-aħħar program qabel il-holidays naħseb li ħassu qalbu tajjeb. Eħe, ħeddeċi dan. Eżatt, eżatt. Inti qed tagħmel il-mushroom meatballs bil-kuskus. U jien qed nagħmel il-chickpea meatballs. Balls. Falafel. Le mhux meatballs. بالكسكس والبالغويت اما توميت كومبليتامنت ديفرنتي زعما تشتيبي تاع ميتبولز اكو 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 ما دي بالما ديام نيدو كيتا ديتياو باليسا جاي الصيف للستاجون تاع البلا لنا اللورا اكتا هي في الفوتبول باليسا شنتي تي فوق في البايت كل حد يلعب بالبالون اه اتفهم اللورا ما نفهم يعني Ġifieri anke mbagħad il-baħar kulħadd jieħu l-ballum miegħu. U jew ngħidlek kif nolli l-flok. Eh. Tar-rugby. Mela, dat-ton tixwita minn żewġ naħat. U jibqa' sabi ngħidilkom biex tgħidhom bħal dik ir-raċċejk minn sabiħa. Isek issa jiena ikolli nammetti li jiena hemm id l-aver ġifieri, ħut inħobb ukoll, però dak it-ton Tavera, tavera. Min għandi taqqataras bil-ballun għal-Ant Manuel. Grazzi, mela, jiena unekka għandi dawn l-esti, għannaqlaħom minn ġottaġen, il-falafel, mumiex meatballs, u ma chickpea patties. Il-lum għamiltom bit-tomit naqra qarbin, kena il-ras il-ħanut, kena ftit curry powder, ftit cumin. Mela, kif għatilkom, ftit zejt ta' żebbuġa fit-taġen, sajart naħħa, ftit iktar zejt ta' żebbuġa u qlibtom fuq in-naħa l-oħra u dawk huma l-esti. Għalfejn tfajt dawk it-tomit mal-falafel? L-ewwel nett huma minn dawk it-tip ta' pajjiżi, imma fajt il-ras il-ħanut u hekk għax illum għamil da' tip ta' tabule as well miegħu. So dawk li sa nagħmlu ħanagħmlu hekk ara ħanqbdu wera. Ħanitfgħu it-tabuli fil-wiċċ u nitfgħu il-falafel is a lovely vegan dish verament wa tajjeb. Issa, hawnhekk qegħdin naraw il-vegan mayonnaise. Ħanagħmlu it-tieni riċetta sa l-ewwel nett għandna 12-il gamblu hawnhekk. Għamilthom butterfried u qisamthom minn nofs, neħħejna dik il-vina u ħallejt id-demm. Li sa nagħmlu ħanżidu ftit lime zest, chili, garlic, ħanżid ukoll naqra meraq tal-lumi jew tal-lime. U ż-żejt ta' żebbuġa fejn u ż-żejt qiegħed hawnhekk. Bżaru mel u sa nħallhom jimmarinaw iktar tard nagħmluhom fuq skewers u nsajruhom. Ukoll iktar tard ħanagħmlu insalata b'slices ta' ħjar, għandna karotti, iktar tomiet, għasel, mango. Għalhekk nil għandu l-mango għax tajtu nofs minn tiegħi u x'vera ħabib. Mela dawn inħawduhom u nħalluhom hawn u mbagħad insajruhom iktar tard. Skewers fit-taġen jew inkella fuq il-barbecue grill. Tajjeb. Issa ma' dik il-riċetta ħanagħmlu dressing għal madil insalata u ħanagħmel dressing partikolari. Jiena hawnhekk għandi weraq tal-coriander frisk. U għandi wkoll naqra lime juice. Whoops! Kultant il-lime tkun jew xotta jew tkun ibsa. Isa lucky draw, din għandha meraq fija. Imma bħala toma sa tagħmel toma tajba ħafna. Għandi oħra hawnhekk ħanaqsama. U ħanagħmel il-vegan mayonnaise mal-lime juice u l-korjanda biex noħloq dressing verament tajjeb. Ġili għamil ta' din toġobni ħafna. Issa hawnhekk għandi il-vegan mayonnaise, dan huwa garlic flavored ukoll. Għandu tomit ċofih diġà. Issa Aaron xi ġimgħa tejn ilu semmejtek tgħid. Ma tħobbx titfa' ma jħobbx jitfa' il-mayonnaise ġol food processor għax jibda jintela. Aaron, dak huwa eżatt li rrid nagħmel għax jien f'dal każ ħanużah bħala dressing so rridu iktar mitlu. Ġili għab squash manu. Iva, ma mux bil-limes. Ma. Issa. Vera simili ta' squash. Isma, idealment nishtiq li tant kem jitċopja ruħu li ibiddel il-kulur.
ma nafx kemm sa jiġri li hekk vulderi, imma dikja l-idea. Isma jien lest hawnhekk ta'. Tajjeb ikun taf kapaċi xewqa tiegħek ma tkunx realtà tafu. Reklami. Mela, l-aħħar riċetta minn aħħar tiegħi, ħankun qed nuża taco, dawn it-tacos forma ta' kaxxa hawnhekk li huma ideali biex jintlew, ovvjament, huwa wkoll miraħ. Kaxxi papruni dawk. Kubi kubi? Le, tiftak kemm ikun l-atfal kien hemm cartoons Hello Spank, rasu kaxxa safra. Ta' sew żewġ għajnejhom imma. Eh, oh, niftakru. Ma immaġinazzjoni fertili minn dan mani ma tonqos qatt. Anzi, jiena kważi kważi ngħidlek isom minjen tajjeb. Eżatt, dak modern. Mela, hawnhekk għallejt sweet potato għattejta f'dadi imdaqsin, bżarru melħ. Ħanħawwar l-sweet potato, ħankun qed nuża l-bażi ta' insalata ta' sweet potato biex nimlihom ġo dawn il-kaxxi, ma nafx il-bowl żgħu tat-taco. U inħawwarhom tommi tidaqxejn illi jmorru anke mal-istil ta' dan l-ikel, ta' dan il-prodott. Mela, għandi il-sweet corn hawnhekk. Għandi wkoll il-kidney beans biex qed titħaqni diddaħ qed beżżani xi ħaġa ġara. Xi ħaġa ġara. Qed taħseb Hello Spain. Mela x'qed ngħid toħroġ sabiħ kieku għandna webcam fuqek. Issa spring onions. Immaġinazzjoni fertili ta' Neil Darmani. Mela, sweet potato, zidna l-amherrun, il-korn biex niftehmu, zidna wkoll il-kidney beans, għandna l-basla ħadra friska, l-spring onions, dik tmur hemmhekk ukoll. Ħanħokku ftit ginger, żgur jagħmel tajjeb ma' dan it-tip ta' riċetti. Tajjeb ħafna. Għandna l-meraq tal-lajm. Dak jmur hemmhekk ukoll? Ejja, mhux ħażin dawn lajm imma. Fihom naqra meraq mhux ħażin. Mbagħad li ħankun qed nagħmel meta naqgħad din l-insalata ma' xuxejn. Ħankun qed intihom toppings li rid, pereżempju llum għandi pulled pork. Għandi l-pulled pork, għandi insalata bit-tiġiġ hemmhekk, tistgħu tużaw xi salamun, tista' tużaw xi steak li tigrilljaw u tqattgħu fuqhom. Pratikament il-bażi li qed nagħmlu mbagħad biex iżżejnu fuqhom. Huwa kollu immaġinazzjoni tagħkom ukoll jew gosti tagħkom. Qed nuża ta' dama, neħula l-qalba taż-żerrija, użaw biss il-laħam ta' dama li ma toħroġilkomx ilma fix-xell. Dejjem użaw il-qalba il-laħam tagħha biss, neħu l-qalba. U mbagħad għandi wkoll avokado. Huma kollha ingredjenti ma' dan l-istil ta' ikel messikan, li xwara kollox it-tacos huma stil messikan. Ma' l-avokado mid-dera tit-tiċċajta, naqra jibsa, ma' ġara xej. Mela. Però messikani jekk, hard. Tħobbu l-avokado jibsa? Mi. Għalek, mela. Hard avokado. Prosit, nej. Ġili mort Meksiko, nej. Ija. Asnemnek. Ne, vera. Vera mort. Il-bist il-kappelni, il-sombrero. Mek hobbu ħafna l-mejtin jgħidu. Jemnu ħafna festa tal-mejtin. Jemnu ħafna fl-spirti, jo. Nisajt nejdlek. Li ma' erja tal-Meksiko ma. Dak id-jaddik passata. Le, vera, vera mort. Vera mort, bil-Kruz, vera mort. Mort bil-Kruz. Mort. Sibtek qed tgħid li mort tal-festa tal-mejtin. U daw Havana daw l-postijiet kollha mortin, ħanej. Għandi ċajta u l-għaffer ta' ċajt. Għaxu gawda, eh? ċaffar jidda. U gawda, gawda. Gawda kem fela. Mela. Ma jem minni. Pulpetti jem bekkara muqlin u koll, għanna l-pulpetti tal-faqih l-esti u koll jemmek. Mela, dini għal insalata pratikament. Is-sambat nżidu la daqxejn u għawar friski u koll tipu l-koriander inna nieħ tursin. Ħankun għadin namlu għada fl-imkien bis, ħallintikom idea ta' xiet. Ħalli għanki tispiċċa bil-kbir u koll, ħabbara. Il-gran final. Ċit garnix sabiħ fuqa? Iwa, għandi li l-pulled pork, jew chicken salad. Ek. L-insalata hija pjuttost
شهاجة كروكانتي نشتئينا فوقها. نعمل لك لوزة. شهاجة عشيك هارد شيلد. نعمل لك لوزة. أرى هنا كان تشيكين سالد. وسام تجي من نسبي جاو بفتي تشيكين سالد. ين هان كومبليك نيل. أنت عند فضل لك شهاجة لي ناس يهبي. ينا بروبيامنت أبات الناس جفيرين نهارس لي الكاش السفر وبروفان الماجنة هلو سبينك تزميني إما نزوما ملا أمك هاللي داك التاجن بسكوب مش عشان سيتو أمك أوفيامنت نهيد لنفو نارا ورشاي تفايتو أنك لكي ونهارا سيد لفتت زيد وان لفتت فتتال من زم هان سايروه طيب هانو زومو كل ما الانسالاتا ينا تيلي شي برو ما الانسالاتا نħobb ħafna nuża minnat su te għaffarit ta' textures differenti. Mux biss it-tomit, pero texture fin-salata tamme differenza kbira. Mela, għawnek għan uża da' xej koriander frisk, ta' jem għattajt ra' xej jemdaqqas, għan zidu kol emmek mal-mengol, għattajnek tal-kmini, għandi da' l-spelt, ta' jem għan uża lilu. Prattiku ħafna jek. ما يكون كومش تسلوز أو شهاجة سيميلة تسلوز أو أنكي شهاجة بالمو بارلي طيب هو سيميلة هفنا طيب ملا هن قلبو فتيت إسا أونيك نسا ونزيدو ين هن زي فتيت سيسمي أويل طيب سيسمي أويل نسو نزاو بيش نسايرو التونة فيه أو نسو نزاو دالموت وكل كم انتوه دي كده شيء تطوما تا سيسميز هنتفاو كل دا شي بيبي سبينيج تايا سبيناتشي فريسكا ما نوزاش روكيت إلا ليش ما تفلاش على جرتو سترابات تايا ما البيبي سبينيج بلي يكون عندك دا شي تا زيت تبقى لي سابيها جرتا واحدة ونبدا نهور دا الموت إسا أوفيامنت ما أتاين تندون اللي فلا شهاجة إيا شهاجة حمرانية هنتيه دا شي تشيري توماتوز تايا U imbagħad ukoll ħanejn ukoll da' xejn tom iktar xarb li hija l-spring onion. Ħanuża nibda minnaħa l-ħatra nibqa' għaddej kollox. Tajjeb hemm. U nħaltu kollox. Mela dik hija l-bażi tas-salad tiegħi. Ovvjament ġej is-sajf dawn l-insalajiet ينزلوا آسل ملا لكن لو سنسا نخوه منهم أو نيك لكن نخوه منهم وكل ونتفاول سباكتي يصير نتفاول دا الموت نتفاول يصير أمك روست ملا قادو دا شي مقود بالا صوص يكريدو زيدو لو كريما Jak li kuni sa jizidlu, jo, kella nimortajb u kol meta jizidlu daċxej misħun tajjab mil-borma s-sess. Gina nħobb nħalli daċxej l-ura laġin, intellaw, jizidduħ mas-sos, għalli jassorbi tajjab daċxej it-toma tas-sos in-nifsu tinsewx. Dana unek għanna id-drajt spagetti meta nużaw għaġin drajt, tajjab ikunet jassorbi, u ovvjament ħajħu t-toma ta' dak li jassorbi. Pero minn għandi, tajjab, ħanqassam il-ballum. Alan Manuel. Jien hawnhekk qed nipprepara l-platti, mela hawnhekk għandna il-weraq it-twal tal-ħass. Ħanagħmlu ftit minn da tabula fuqu. U hawnhekk nagħmlu il-falafel. Il-falafel li għamilna b'dawk it-tomit, dawk is-spices. U dawn tajbin ħafna bħala starter. Jew inkella għandek xi ħadd li huwa vegetarian jew vegan huma ideali. U mbagħad nispiċċawhom naqra żejt taż-żebbuġa. Dejja timqareb Manuel biex tinda. Min imqareb. U għax tal-aħħar. Taħdejja Manuel. Tal-aħħar. Ġitni idea naqra. Ġitni idea naqra kattiva. U dawk huma dawk kara. Proset Manuel. U mbagħad niggarnixxhom ftit weraq. Issa biex nagħmlu l-aħħar platt nil. Hawnhekk jien għandi insalat li se nagħmel, hawnhekk krixti l-prawns sajjarthom qegħdin hawnhekk. Okej? Dawk il-prawns bil-chili, bil-lime.
sajjarnihom, okej? Għandna dak id-dressing jagħmilna bil-mayonnaise u l-koriandru lime juice, u għandek se nagħmel insalata, għandna cherry tomatoes, spring onions, ftit carrot sticks, għandna wkoll ftit pineapple. Mango dak man. Mango, iva, mela xatt jien. Pineapple, le mango. Tewm, le tewm u chili. L-istess, issek qed tgħid hornit u żunżana kwalunkwe. Mela s-safra. Eżatt, skanetru tal-mango ħaj. Sorry, Manu, għan telfek, għamull. Issa, għan zidu, għawnek għandi għasel, naqra soy sauce, naqra zejt, naqra lime juice, et joħroċ. Illum et ninsertom kolla jepsinji, nara. طيب طيب ملا نهاودو ودانو ادريسينغ لي مور فوق الانسالاتا اسا دين عندها الانسالاتا عندها ديبينغ صوص وعندها اسكيورز ريتشيتا سمبليتي هافنا ديك هنزيدو لافتيت ورق تاع الانسالاتا ونسيرفو كلش فلمكين Mala jiena hawnhekk għandi żewġ platti. Għandi l-falafel fuq it-tabule hemm fuq dawk il-weraq tal-ħass. Il-falafel kien bil il-ras il-ħanut, kumin, kellna wkoll ftit curry powder, in-nanniħ u t-tursin. U hawnhekk għandna il-chili and garlic and lime skewers tal-gambli, għamilna dik il-mango salad hemmhekk b'dak id-dressing u għandna dipping sauce tal-mayonnaise kif ukoll il-lime. U l-korjanda. Jiena hawnhekk lest jiena nagħmel l-aħħar platt flimkien u lesti biex imorra reklami u nagħlqu l-aħħar programm tal-lum. Ibqgħu hemm. U hawnhekk għandna lesti għalikom bl-aħħar platti u bl-aħħar program. Tal-aħħar programm u ngawdu s-sajf. Ekku, bil-holidays, Manuel. Bil-holidays, vaganti. Jibdew minn għada. Mela, isma, hemmhekk għamil dak il-platt ta' ġenjin. Li nissuġġerixxi li jsir l-kappuljat tal-ħaruf. Tajjeb, l-kappuljat tal-ħaruf imur tajjeb da. Fih l-brunġil, il-tew mbasal, isu t-tomir tal-musaka, però mbad bil-krema. Ma smajtek tek musaka waqt il-program. Mbata, unek għamilna dik il- Sirt ċuna. Sirt ċuna kuwa, pratikament hija il-ħuta tal-istaġun għalija. Bil-insalata. Dik l-insalata bil-mango li tista' tixser kumminant Manuel, ħajibda xej spelt. Għati li tkun bitma. Sajb, eżatti. Però mego, sorry, il-ton tajni dik il-lega bil-soy sauce, blasel, u toħloq iktar, you know, iktar. Entuzjazmu. Entuzjazmu, sebbene kanna zatta jari. Sesame crust tajjeb ukoll. Sesame crust. Ejfa, imur tajjeb ħafna ukoll. Anyway. Proset, hawnhekk. Jien. Inti. Dawk il-kaxxi kaxxi għaw, il-kaxxi kaxxi għandna il-minjins hawnhekk mimlijin. Għanna l-shells tal-tacos. Għaw, dawk għandhom is taco shells. Imma mux shells daw. Taco shells. Taco boats. Boxes. Għaw, insomma, dawn il-taco boxes. X'għandek fihom? Etna għamil pulled pork. Sweet potato. Minn marinata insomma bit-tada bil-koriander u affaritek. Bada għamilt waħda bil-pulled pork u l-barbecue sauce u l-oħra bil-chicken curry salad. Kif sajjartu l-pulled pork? Ħiniet walda u ħiniet. Slow cook. Sena d-dihla nfemkom. All right, tajje, tajje. U x'għandek hawnhekk? Bada għandna dawk il-mushroom burgers. Il-mushroom burgers, għalli ma nejdu l-om meatballs. Il-mushroom burgers li għamiltom fuq il-kuskus tal-faqih. Marinajtu bil-pesto tal-walnuts. Jiet istat mur, ma, naħna l-esti. Mela, għonek kana dawk skewers tal-lime, chili and garlic tal-gambli, dik l-insalata tal-mango takt u għanna il-koriander mayonnaise u għoddim għanna dawk il-lettuce cubs bil-tabule kif ukoll dawk il-falafel bil-curry, cumin u ras il-ħanut. Tajba. Dak kollox, guys, dik il-sajfi bil-lest. Issa nibdew naħsbu fuq ir-riċetti ta' Settembru. Isma, sadan it-tant, oqodu bil-aqal, jekk tmorru l-baħar indilku bis-sunblock tajjeb. Ħabba ġejja. Fudu kappell ħabba x-xemx u hekk. Oqgħod attenti l-xemx, ix-xemx. Is-sajfi tajjeb, ċaw. Ċaw ċaw.
dan il-program twassal ilkom biex xewqat tajba ta' Benna, Bogies, Camel Brand, La Naturelle, Valio, Lamb Brand, Imjaw Farms, Margro Brothers, KitchenAid by Forest Tools, Aaron's Kitchen, Mise en Place by Chef Neil, u Pigs by Pea.